Studenti universitarji f'pajjiżna kellhom l-opportunità jistaqsu dak li xtaqu lis-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Alain Berset, lid-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Burge u lill-President tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa Theodoros Rossopoulos. L-attività ġiet organizzata bħala parti mill-Presidenza attwali ta' pajjiżna tal-istess Kunsill tal-Ewropa. F'diskors tal-okkażjoni il-President tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa Theodoros Rossopoulos iffoka fuq il-ħidma tal-Kunsill favur l-użu responsabbli tal-intelligenza artifiċjali li għandha tintuża bħala għodda li tgħin lill-Ewropa b'mod strateġiku u mhux bħala mezz biex jitnaqqas ix-xogħol jew biex tinħoloq u tinxteret il-miżinformazzjoni. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa nnota kif Malta għandha storja ferm rikka u tinsab f'pożizzjoni privileġġjata biex tiddiskuti konflitti u kwistjonijiet relatati. Tenna li l-Ewropa mhix entità kompluta jew finali, iżda huma l-ġenerazzjonijiet tal-lum li jridu jsaħħu u jkomplu jibnuha għal ġejjieni. Għal ukoll li l-Ewropa mhix biss dwar mappa jew frontieri bejn pajjiż u ieħor iżda dwar il-qsim tal-valuri ewlenin, id-drittijiet tal-bniedem, id-demokrazija u s-saltna ta' dritt. Ma' One News Berset rimarka sodisfazzjon tiegħu għal din l-attività organizzata minn Malta. And for me, it was truly an honor and a pleasure to have this occasion to exchange with students here in Malta. I do this everywhere when I go somewhere, to visit universities, to speak about education, to speak about, challenges that we are witnessing for the world today. And it is, the most interesting is to do this with the youngest generations. Id-Deputat Prim Ministru Malti enfasizza kif Malta qed tippromovi l-ugwaljanza, is-solidarjetà u l-inklużjoni bħala prinċipji ewlenin tal-Presidenza b'attenzjoni partikolari għall-appoġġ lejn l-Ukrajna bħalma kien il-ħolqien ta' Tribunal Speċjali għall-Aggressjoni. U żied li l-miri ewlenin jinkludu l-protezzjoni ta' drittijiet ta' tfal, inkluż dawk mill-qutin mill-gwerra, kif ukoll it-tisjieħ taż-żgħażagħ biex ikunu parti attiva fid-demokrazija. Mhux nitkellmu biss fuq iż-żgħażagħ, mhux ġast biex ngħidu smajna liż-żgħażagħ, imma Malta fil-Presidenza taħt tal-Kunsill tal-Ewropa qed tpoġġi liż-żgħażagħ fuq il-mejda mal-Ministri biex jiddeċiedu l-futur